Tista' tgħidilna kemm infaqt flus mill-fondi pubbliċi għal fuq biex tibboostja post fuq il-Facebook page personali tiegħek u jekk se trod lura dan il-flus il-pubbliku. M'għandi l-ebda problema biex nirrifondi il-flus kollha li boostjajt fuq Facebook għax ma użajt l-ebda ċenteżmu. Inti semmejt li ma kienx hemm ċenteżmu ta' fundi pubbliċi, però Dr. Hisler u nikkwotah qal li kien hemm u qed nikkwotah misuse of public resources. Ġifieri fil-fema tiegħek Dr. Hisler għamel konklużjoni ħażina fil-każ tiegħek? Jien diġà qed ir-risposta kienet le. L-importanti li l-ħidma tal-gvern u l-messaġġ tal-poplu tal-gvern jibqa' jasal għand il-poplu. Mhux fuq fondi pubbliċi qed nitkellem, speċifikament fuq ir-rapport li ħareġ Dr. Hisler. Ġifieri inti qed tgiddeb lil Dr. Hisler dan ċanfrek fir-rapport u mhux lilek biss anke l-Ministri l-oħra. Nerġa' ngħid mhux qed nitkellem fuq fondi pubbliċi, qed nitkellem fuq ir-rapport. Mhux lest tagħmel apoloġija dwar dan mistoqsija ċara, Ministru, mhux kwistjoni ta' partiġaniżmu dan, speċifikament fuq ir-rapport. Lest tagħmel apoloġija. Jiena nifhem li ovvjament l-intenzjoni tal-Part Nazzjonalista kemm jista' jkun jipprova jiddevja minn fuq l-aħbar tal-għajnuna li qegħdin nagħtu. Minkejja li kien mistoqsi darbtejn tlieta minn ġurnalisti differenti, il-Ministru tal-Ekonomija baqa' ma għamel ebda apoloġija jew kommetta ruħu li se jagħti xi flus lura wara ċ-ċanfira li qala mill-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler dwar l-użu personali tal-midja soċjali b'fondi pubbliċi. Il-Kummissarju Hisler wera biċ-ċar li diversi ministri qed jużaw riżorsi pubbliċi sabiex jiġġeneraw materjal għal paġni personali tagħhom fuq il-midja soċjali u saħaq li dan huwa abbuż għaliex qed jintużaw it-taxxi taċ-ċittadini Maltin għal anijiet ta' propaganda biex il-ministri jollu l-profil personali u politiku tagħhom. Fost dawn il-ministri kien hemm propju Silvio Schembri. Il-flus ġejjin mit-taxxi tal-poplu Malti, nemmnu li dan huwa għandu jkun proċess trasparenti. Minkejja dan il-kliem sabiħ, mill-investigazzjoni tal-Kummissarju li saret fuq 5 ministri kienu biss 2 li ma wiġbux għal mistoqsijiet mibgħuta minn George Hisler, Ian Borch u l-istess Silvio Schembri. Il-flus ġejjin mit-taxxi tal-poplu Malti, nemmnu li dan huwa għandu jkun proċess trasparenti. Fil-fatt, fil-każ tal-Ministru tal-Ekonomija, George Hisler irrefera għal filmat ippubblikat fuq il-paġna personali tiegħu komplut bil-logo tal-Ministeru. U għaldaqstant, dan iwassal sabiex wieħed jasal għal konklużjoni li l-filmat ġie prodott u mħallas minn fondi pubbliċi. George Hisler saħaq li ġala darba il-filmati ma jidhrux fuq channel jew paġna uffiċjali jista' jasal għal konklużjoni li dan il-filmat ġie magħmul speċifikament għal paġna personali tal-Ministru Schembri. Dan huwa abbuż mir-riżorsi pubbliċi. Il-filmat saħansitra jalaq bil-logo komplut b'isem Silvio Schembri deskritt mill-Kummissarju bħala aġir li ma jifriċ il-Ministru mill-politikant. Intant, waqt din il-konferenza, Silvio Schembri kien mistoqsi għal aktar minn darba fuq il-laqgħa f'Kastilja li kellhom Joseph Muscat, Robert Abela u l-istess Ministru. Fatt li Joseph Muscat kien huwa involut fit-tfassil tal-istrateġija ekonomika post-COVID. Ma taħsibx li kont forsi ftit sfiduċjat ħabba dal-fatt, u mhux qed titkellem dwar il-fatt li hemm laqda fil-partit u li Joseph Muscat qed jagħmel rwol, imma ħabba l-fatt li qed jagħmel xi ħaġa li s-soltu tkun il-prerogattiva ta' Ministru tal-Ekonomija li jagħmel. Ma nistax nifhem il-punt ta' sfiduċja. Ma naħsibx li huwa argument bir-rispett kollu li jagħmel sens. Joseph Muscat resigned after his best friend Keith Schembri was questioned in connection to a journalist murder. So how can you kind of normalize that and pretend that he's like a normal government consultant? Jacob, ma nafx għalfejn qed tippruvaw tħaltu l-affarijiet. Jiġifieri dili kif jagħmel moviment Joseph Muscat, tippruvaw tibqgħu terġgħu hija xi ħaġa li anke jien iddejjaqni. Risposti li jitkellmu waħedhom. Gvern ta' Robert Abela li qed jibqa' jingħata pariri mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, il-persuna li skont l-OCCRP u r-raġel tas-sena 2019 għall kriminalità organizzata u l-korruzzjoni.